L-establishment tal-Partit Nazzjonalista huwa l-problema kollha, hekk saħqu mal-Gazzetta kulħadd sorsi mid-Dar Ċentrali. Dan is-sors li saħansitra ilu jaħdem fil-partit minn żmien Edi Fenek Adami issa qed jistqar li kieku ma kinux id-deputati li jagħmlu ħilithom sa mill-bidu biex itajru lil kap attwali Adrian Delija kieku l-Partit Nazzjonalista ma kienx ser jasal sawn. Is-sors kompla jgħid li l-kummedji li raf dawn l-aħħar 3 snin immirati biex ineħħu lil Adrian Delija mit-tmexxija qatt ma ra bħalhom u saħansitra ddeskrivihom bħala inkredibbli. U għannota li minflok joffru spalla lil kap tagħhom minflok kienu joxew meta dan kien qabad f'kontradizzjoni jew jekk toħroġ istorja li tpoġġih f'dell-ikraħ. U wastqar li ma tista' qatt tistenna lit tal-ħbiberija u l-appoġġ mingħand min ittimbrajtu bħala diviżiv. Kif tistenna li jingħaqad meta minn kliemek stess u diviżiv stqarr is-sors? Dan b'referenza għad-dikjarazzjonijiet li għamel Bernard Grech li qed itellaq ma' Adrian Delija għall-elezzjoni għall-ħatra ta' kap. F'intervista ma' Times huwa kien ikkwotat jgħid li Adrian Delija falla milli jgħaqqad il-partit u indikah bħala sors tal-firda. Għal dan Delija stess kien indirizza lil Bernard Grech u stqar li hu ta' kollox lil partit, kull ma għandi u kull ma jien, il-karriera, il-passjoni, ħajti, kollox, qalbi u ruħi stqar Delija. Madankollu l-artiklu fuq il-kulħadd innota kif dawk ta' kontra Delija għadhom għaddejjin bil-manuvri kontra l-kap attwali sabiex ikunu ċerti li saħansitra anke l-proċess ta' diligenza ikompli jitfadel fuq ras Delija. Dan sabiex ikunu ċerti li ma jerġax jiġri bħal 3 snin ilu meta Delija għeleb l-iżjiemel tal-establishment li stabilit Chris Said. L-artiklu jtem jgħid li din id-darba jidher li l-establishment tal-Partit Nazzjonalista mhux ser jieħu ċansijiet.